ħażina għaliex kellna mara ta' 96 sena li kienet diġà notifikata qabel li kienet pożittiva għal COVID-19 u li kienet qiegħda tinżamm fl-isptar Mater Dei, però din il-mara baqgħet sejra għall-ar u sfortunatament matul dan il-lejl li għadda ħallitna. Allura hekk issa aħna għandna r-raba' imwiet li kellna minħabba il-COVID. Din hija sitwazzjoni fejn din l-anzjana wkoll kellha mart kroniku ieħor, kellha kondizzjoni oħra u l-fatt li kellha il-COVID ukoll ma tantx għen u allura hemmhekk issa kellna sitwazzjoni fejn il-persuna ħallitna. Hawnhekk nagħti l-omor ukoll lill-membri tal-familja u wkoll lil kull min kien qiegħed magħha jieħu ħsiebha. Il-bira għamilna 559 tests u minn dawn ħareġ każ wieħed li huwa pożittiv. B'hekk issa it-total ta' każijiet li kellna li huma pożittivi huma ta' 448. Dan il-persuna li ħareġ pożittiv kien raġel ta' 52 sena li beda bis-sintomi fit-23 ta' April u kellu deni u ġieħ fil-ġogi ejja u ġieħ ta' ras, refera għandna u għamilnilu t-test u hemmhekk ħareġ pożittiv. Tal-persuna kellu kol kontatti tal-familja u allura hemmhekk aħna għaddejjin bil-contact tracing u aħna nkomplu nsegwu s-sitwazzjoni tal-membri l-oħra tal-familja li kienu f'kuntatt ma' dan il-persuna. Para aħbar tajba hija li aħna kellna aktar nies li fiequ, infatti kellna 26 persuna li fieq fejn aħna komplejna nagħmlu t-testijiet u issa dawn ħarġu li huma negattivi. U dawn għandna diversi etajiet. Għandna persuna waħda li huwa bejn 0 u 9 snin, 5 persuni bejn 20 u 29 sena, u mbagħad kellna 4 persuni minn kull age group ta' bejn 30 u 39 sena, 4 oħra bejn 40 u 49 sena, 4 oħra bejn 50 u 59 sena, 4 oħra bejn 60 u 69 sena u 4 oħra bejn 70 u 79 sena. Allura hekk issa it-total ta' nies li fih huwa ta' 249. Bħalma qegħdin taraw in-numru ta' każijiet li fih u dejjem qiegħed jiżdied u aħna għandna sitwazzjoni wkoll fejn sforz il-ħidma li kienet qiegħda ssir u anke il-każijiet li qegħdin jiġu affettwati kienu pjuttost nies li kellhom etajiet li huma żgħar u dawn in-nies il-maġġor parti tagħhom ma kellhomx għalfejn jidħlu l-isptar, komplejna nsegwuhom ta' kuljum ukoll permezz tal-kura primarja u anke dawk il-pazjenti l-ftit li kellna ġa l-isptar ukoll irnexxielhom li huma wkoll ikunu issa ħafna minnhom ifiequ wkoll. Allura jekk inħarsu wkoll minn dawk il-total ta' pazjenti li kellna u tneħħi minnhom dawk li fiequ u anke l-4 każijiet li issa kienu mietu, allura t-total ta' każijiet li huma attivi huwa ta' 195. Din hija sitwazzjoni fejn aħna qegħdin naraw li n-numru ta' każijiet issa niżel qed ikollna 1 jew 2 każijiet, allura dal-aħħar ġranet rajna li n-numru huwa ftit. Però xorta aħna bħalma dejjem qegħdin ngħidu rridu nżommu l-kawtela, rridu nevitaw sitwazzjonijiet fejn ikollok numru ta' nies li jiltaqgħu ma' xulxin għaliex inti hemmhekk ħażid iktar ir-riskju. U allura importanti li kemm jista' jkun aħna nżommu dejjem ma' dawk il-membri tal-familja tagħna, tal-household tagħna, għaliex hemmhekk inti dejjem tkun qed tnaqqas ir-riskju li tista' tiltaqa' ma' persuni oħrajn li jista' għandhom il-virus. We unfortunately have bad news today that over the night we had a 96-year-old Maltese woman who passed away. She had been a known case of COVID. She had underlying medical conditions and unfortunately she did not survive the situation and passed away during this night. We had 1 positive case, and so the total number of positive cases is 448. On a good note is that we had another 26 new people who have recovered, so now the total of people who have recovered is 249. And the total active cases is 195. Our appeal is, despite the fact that we have small numbers, it is important that we continue to adhere to the measures. And very important is to avoid being in contact with a number of people, especially people who are outside your household, because there will be a risk that you can meet someone who is carrying the virus and hence
we don't want the situation that we will start having an increased number of cases. This is very important to keep safe yourself and also to take care of vulnerable people, because as we have seen, unfortunately, the 4 deaths that we have had were in people who were of older age and also had underlying conditions. Thank you. Morru issa għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Amy minn Newsbook. Good afternoon, Leonet, Prof. Skawċi. Għandi żewġ mistoqsijiet. Dejjem nisimgħu l-awtoritajiet tas-saħħa minn tiegħek bħala Superintendent tas-Saħħa Pubblika u mill-Ministeru tas-Saħħa bħala awtoritajiet. Però meta jiġu biex jitfasslu l-miżuri u l-istrateġiji f'din is-sitwazzjoni, min hu proprjament it-tim involuti? Nimmaġina li hemm aktar nies li huma involuti. U min tinstema? Amy, ma nixilx nisma l-komplament tal-mistoqsija, pero għanwiġbek fuq l-ewel parti li rnexil li nisma. Mela, dija mistoqsija li ħafna jisaqsuna fuq għaw kol, mela, aħna throughout is-sitwazzjoni tal-rispons tagħna tal-COVID kellna governanza li qawwija ħafna. Fejn aħna kellna diversi teams li qegħdin jaħdmu, inti għandek it-team li qiegħed jaħdem fuq l-aspett tas-saħħa, jiġifieri dak ir-rispons li qed isir mill-aspett kollu fejn inti tħares lejn kemm min-naħa tas-saħħa pubblika dawk il-sitwazzjoni fejn inti għandek il-helpline fejn jiġu managed il-cases, il-kuntatti, it-teams li jagħmlu id-discharging, it-teams li jagħmlu data management, l-IT, il-communications, mbagħad għandek it-teams li jaħdu mill-isptarijiet b'Armati Dej u l-isptarijiet l-oħra u anke għandek ukoll it-team li jaħdem fil-kura primarja. Ġifier flimkien aħna hemmhekk nkunu qegħdin naħdmu r-rispons tas-saħħa. Però mbagħad ukoll il-Kabinett kien waqqaf kumitat li huwa interministerjali li huwa ċerjat mid-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern, fejn hemmhekk ikun hemm diskussjonijiet ta' miżuri li jittieħdu interministerjali. Umbagħad għandek kumitat ieħor li huwa ċċerjat ukoll mill-Principal Permanent Secretary li dan iħares mhux biss lejn is-saħħa imma jħares lejn aspetti oħrajn tas-sitwazzjoni fejn inti tħares fejn inti jista' jkollok setturi oħrajn li jistgħu jiġu affettwati. Allura inti għandek livelli differenti ta' management structures u anka ta' decision taking structures fejn inti taqgħod kollox flimkien u dan kollu kien l-isforz ta' dawk id-deċiżjoni tul miżuri kollha li kienu qegħdin joħorġu. Xewna mill-Malta Independent. Hi, good afternoon, Professor Gauci. With regards to the 4th coronavirus death that you've mentioned, could you kindly confirm or give more information on whether she died specifically due to the coronavirus or did the coronavirus worsen the other chronic complications that she had? Thank you. F'da situazzjoni tiġru ħafna fejn inti kollok persuni li jkunu anzjani jew inkella anke nies li jkollhom mart kroniku li huma jkollhom diġà il-kundizzjoni medika tagħhom. Li inti tara li l-persuna sfortunatament ikun għaddej b'kundizzjoni medika u mbagħad jibqa' sejjer għall-ar. U allura inti meta mbagħad ikollok infezzjoni kwalinkwa virus u fosthom dan ukoll huwa il-COVID-19, hemmhekk ikollok aggravazzjoni naqra iktar tas-sitwazzjoni li jkollha l-persuna. Din nistgħu narawha anke ġieli fl-influenza fejn inti jkollok nies li jiġu affettwati li jkollhom diġà kondizzjoni medika u mbagħad il-virus ikun qisu l-aħħar ħaġa li jkun jonqos biex persuna jkompli għaddej għall-ar. Allura dawn huma sitwazzjonijiet li aħna nippruvaw nevitawhom kemm nistgħu biex aħna wkoll bħalma rajna waħda mill-miżuri b'saħħithom li għamilna hija li inti żżomm il-vulnerabbli kemm jista' jkun ġewwa kemm jista' jkun kukunjati tajjeb biex inti tipproteġihom. Christina, Times of Malta. Afternoon, Professor Gauci. Minister Fern mentioned technology to make contact tracing easier. Would you be able to give us more details about this? Will it be in the form of a mobile app or what exactly is going to be
the form of this technology. Iva, din hija contact tracing application li bażikament l-sforz li qegħdin nagħmlu hija biex aħna nkun nistgħu niżviluppawha huwa biex inti tkun tista' tagħmel contact tracing li jkun iktar immedjat, tajjeb ġifieri li inti permezz tat-teknoloġija n-nies li kienu f'kuntatt ma' persuna li kien pożittiv tkun tista' sibu iktar malajr, ikun iktar dettaljat u jkun iktar eżatt. Bħalissa għaddejja ħidma mill-data management u l-IT team tagħna kif ukoll f'ħidma wkoll ma' entitajiet oħrajn fil-gvern biex aħna nkun nistgħu naraw kif nistgħu niżviluppaw din l-app u anke għandna komunikazzjoni wkoll ma' pajjiżi oħrajn Ewropej biex aħna nkun nistgħu naħdmu flimkien. Tajjeb ngħidu wkoll li l-Unjoni Ewropea wkoll tagħti il-gwida ta' kif għandhom isiru dawn l-applications u wkoll qed tiġi offruta wkoll għajnuna. Flimkien ukoll aħna qegħdin naħdmu wkoll ma' Data Commissioner għaliex importanti ħafna li aħna hemmhekk insegwu r-regoli li kollha tal-GDPR. Kimberly, One News. Nsallimlek, Prof. Gawci, fl-aħħar jiem kien hemm numru ta' każijiet sostanzjali ta' persuni li fiequ, hemm xi medja kemm il-virus qed idum ħajf l-immune system ta' persuna u apparti minn hekk is-sit awtorevoli Investment Migration Insider innota kif Malta kienet fost l-aktar pajjiżi preparati għall-mxija tal-coronavirus. Kif tilqa' dan ir-riżultat? Iva, fuq l-antibody response tal-persuni bħalissa għaddejjin ħafna studji biex naraw meta inti persuna ikun marat tajjeb jew iltaqa' mal-virus kemm tkun l-immunità li dak il-person jibni. Tajjeb dawn huma dak li ngħidulhom is-soldati li inti jibni l-ġisem stess ħalli jekk eventwalment jerġa' jiltaqa' mal-virus hemmhekk ikun jista' jerġa' jiġġielidlu. Bħalissa għaddejjin diversi studji għadna ma tantx nafu fuq din, infatti aħna wkoll permezz tat-testijiet li aħna diġà bdejna nagħmlu validation tagħhom qegħdin naraw kemm propju ikun dan l-antibody response ta' dawk il-persuni li diġà kellna pożittivi u minn hawn nixtieq nirringrazzja wkoll il dawk il-persuni li kienu diġà pożittivi għaliex qed jgħinuna ħafna. Aħna qegħdin nerġgħu morru għandhom għaliex ukoll qed noħdulhom ukoll testijiet anke tad-demm biex aħna nkun nistgħu wkoll nagħmlu validation ta' dawn it-testijiet li nagħmlu u anke aħna bħala Malta tkun tista' tkompli tikkontribwixxi wkoll għar-riċerka li qiegħda ssir internazzjonalment. Il-fatt li Malta qiegħda tissemmi ħafna drabi minn entitajiet differenti barra minn Malta għar-rispons tagħna huwa tajjeb ħafna. Dan għamlih bil-għaqal ħafna aħna dejjem xejna fuq l-evidenza fuq ix-xjenza u propju anka din is-sitwazzjoni ġejna mfaħrin aħna li aħna konna wieħed minn dawk il-pajjiżi li l-iktar per capita għamilna testijiet. U din hija sitwazzjoni li inti anke jekk tqabbel in-numru ta' każijiet li jkun hemm f'kull pajjiż, dan inti tridħu consideration kemm tkun vera fittixt. Allura jekk inti tkun għamilt ħafna testijiet u sibt numru sostanzjali, ma tistax imbagħad tqabblu ma' pajjiż ieħor li jkun għamel vera ftit testijiet għaliex jekk ma tfittix mhux sassib. U minn hawn nerġa' minfakkar lil persuni kollha bħalma rajtu n-numru ta' testijiet li konna qegħdin nagħmlu dan l-aħħar ġimgħat kien ftit. Raġuni minnhom għaliex ma tantx għandna nies li qegħdin iċemplu għaliex għandhom is-sintomi. Però importanti ħafna li nerġgħu nappellaw jekk xi ħadd għandu s-sintomi anke jekk huma vera ħfief. Jew inkella wkoll bħalissa ħafna nies li ibatu bl-allerġiji. Jekk taraw li intom is-soltu tbatu b'allerġiji, ma qed taraw li din id-darba l-allerġija hija iktar qawwija, jew inkella huma sintomi li huma differenti minn tas-soltu, ċemplulna fuq il-111 ħalli aħna nkun nistgħu nagħmlulkom it-test. Ħalli nkunu żgur li m'intomx qegħdin batu dawn id-differenza fis-sintomi minħabba l-COVID-19. Jab għaliex ftakru li jekk intom batu b'allerġiji jew inkella bażmas u taraw dawn is-sintomi intom probabli tkunu f'dak il-grupp li jintkom vulnerabli, allura huwa tajjeb li aħna naqbdu dawn il-pożittivi kemm jista' jkun malajr. Li hemm TVM? Il-wara nofsinhar tajjeb, Professur Gawci, xtaqt nibda billi nistaqsik, id-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fearn ikkonferma li mal-lejl waslet konsenja kbira tal-bis protettiv għal ħaddiema. Din il-konsenja tinkludi wkoll tamir mediku bħal ventilators. It-tieni mistoqsija li xtaqt nistaqsik, persuna li tirriżulta pożittiva għal virus mingħajr ma jkollha sintomi, din tista' eventwalment tiżviluppa xi sintomi u rigward is-sistema ta' rotazzjoni ta' tobba fl-isptarijiet madwar Malta u Għawdex. Oriġinarjament ġiet sospiża, se tibqa' sospiża? Grazzi. Mela,
Tajjeb ngħidu li l-bira ħiva daħal wieħed mill-cargoes li għandna li hemmhekk aħna ġibna konsenja kbira ħafna ta' personal protective equipment. Ġifieri li inti għandek dak il-PPEs li għandhom bżonn il-persuni li l-bis protettiv li qegħdin jilbsu l-ħaddiema tagħna. Dan sar sforz ta' ħafna ħidma fosthom il-Central Procurement Unit tagħna fejn hemm ħafna nies li huma dedikati u rridu nifhmu li aħna qegħdin naħdmu f'sitwazzjoni fejn hemm domanda għall-istess affarijiet fejn kulħadd id-dinja kollha qiegħda għaddejja minn din l-imxija tal-coronavirus u allura kulħadd irid l-istess affarijiet, kulħadd irid li jkollu dak l-ilbies protettiv għal nies tiegħu u allura kulħadd qed jiġġieled għalihom. U sforz ħidma li għamilna u anka kollaborazzjoni minn diversi entitajiet aħna rnexxilna nġibu dan l-ilbies li huwa protettiv. Meta jkollok persuni li huma pożittivi u li m'għandhomx l-ebda sintomi, aħna inkomplu nsegwhom xorta dawn in-nies ħalli naraw jekk għandhomx sintomi jew le. Però mir-riċerka li saret barra minn Malta nafu li inti jista' jkollok sitwazzjoni fejn għandek sa nofs mill-każijiet li huma pożittivi li jistgħu jkunu bla sintomi ta' xejn. U kien għalhekk li aħna kif qegħdin inkomplu nsaħħu wkoll in-numru ta' nies li qegħdin nagħmlu testing ukoll qegħdin nappellaw lil nies li huma wkoll jiġu biex jagħmlu testijiet. U anke qegħdin nagħmlu random testing ukoll ta' ċertu nies oħrajn bħal rajtu healthcare workers jew inkella nies carers li ħajkun qabel jitlu fl-old people's home biex aħna nkun nistgħu naqbdu anke dawk il-każijiet li m'għandhomx l-ebda sintomi. Tim mill-Love in Malta. Għarna f-senar tajjeb, Prof. Gawci, żewġ mistoqsijiet. L-ewwel skont il-liġi jekk tkun fi grupp ta' iktar minn 3 persuni f'post pubbliku tista' teħel multa ta' 100 euro. Però n-nies xorta jistgħu jinġabru f'postijiet privati u ma jiġilhom xejn. X'inhu l-punt ta' dan u does that defeat the purpose? U t-tieni mistoqsija x'għand nistaqsi kemm kellna każijiet ta' influenza normali in parallel mal-pandemija tal-coronavirus u kemm minn daw il-pazjenti ta' influenza normali mietu. Mela, fuq il-sitwazzjoni fejn aħna l-leġiżlazzjoni li għamilna hija fejn inti għandek in-nies li qegħdin barra fit-toroq tagħna, f'postijiet li huma pubbliċi, fejn aħna għamilna l-liġi li tgħid li m'għandhomx ikunu iktar minn 3 persuni li huma ta' household li huwa differenti. Jekk inti għandek pereżempju familja li dawn qegħdin 4 jew 5 min nies, dawn xorta jistgħu joħorġu u jkunu flimkien barra. L-importanti hija li meta toħroġ barra, jekk toħroġ barra u vera għal bżonnijiet li inti ma tkunx iktar minn 3 imma wkoll tkun ta' distanza ta' 2 metri l bogħod minn xulxin. Nifhmu li pereżempju inti għandek bus stops. Fuq bus stops nafu li jista' jkun hemm iktar minn 3 min nies li jkunu ma' ġenb xulxin, però dawn importanti li jżommu d-distanza ta' 2 metri. Din hija bbażata fuq ix-xjenza, ix-xjenza tgħidlek li inti biex tevita li tkun tista' tieħu l-infezzjoni minn persuna għall-oħra trid toqgħod 2 metri l bogħod minn xulxin. U dawn huma l-bażi tar-regoli u leġiżlazzjoni li għamilna. Rridu niftakru li meta tħares lejn id-djar privati tal-persuni, hemmhekk mu tistax inti tenforza. Jekk nħarsu lejn liġijiet oħra, pereżempju jekk nħarsu lejn liġi tat-tabak. Aħna liġi tat-tabak qiegħda hemmhekk li inti għandek il-leġiżlazzjoni li ma tistax tpejjeb postijiet li huma pubbliċi. Ma stajniex nagħmlu leġiżlazzjoni tat-tabak biex ma tpejjebx ġaddar tiegħek għaliex hemmhekk ovvja ma tistax inti tagħmel leġiżlazzjoni u ma tinforzaħiex. Hawnhekk allura jekk inti għandek persuni li qed issemmi sitwazzjonijiet fejn pereżempju nies imorru għand xulxin u jiltaqgħu li jkunu ħafna numru ta' nies, hemmhekk huma qegħdin ikunu ta' riskju għal xulxin u ta' riskju għal dawk il-persuni li stiednu għandhom. Allura din hija xi ħaġa li aħna ilna ngħidu li għandha tiġi evitata kemm biex aħna nipproteġu lil dawk in-nies li huma qegħdin jiġu esposti imma anke ir-responsabilità li jekk inti għandek persuni li esponu ruhom lil xulxin ħajkollok numru ta' nies iktar li jiġu infettati. Fuq l-influenza,
Aħna nagħmlu sentinel surveillance ukoll fuq l-influenza fejn aħna naraw dawk in-nies li jkun qegħdin ibatu bl-influenza u anka nagħmluhom it-testijiet ħanaraw x'tip ta' influenza jkollna. Bħal dejjem aħna rajna li beda l-influenza season minn Ottubru, ippikjat isu nofs Jannar u issa bdejna niżlin. Ġifieri hemmhekk għandna sitwazzjoni fejn in-numru ta' każijiet li kien qed ikollna min-naħa tal-influenza dejjem niżlin. Però aħna wkoll rridu nkunu preparati wkoll li dejjem inti jekk ikollok każijiet li jistgħu jiġu affettwati inkab żewġ viruses dan ukoll nistgħu intuhom il-kura li jkollhom bżonn. Christine minn Net News. Wara nofsinhar tajjeb, Professor Gawci. Tliet mistoqsijiet jekk jogħġbok dwar dawk il-200 persuna illi fil-weekend li għadda ma marrux għat-testijiet. Jekk dawn intalbux jersqu għat-test b'mod mandatorju. Dwar l-asintomatiċi dawk li mhux qed jippreżentaw sintomi tal-virus. Teżisti statistika dwar minn dawk il-448 cases li għandna s'issa li kienu pożittivi s'issa kemm minnhom kienu fil-fatt asymptomatic. U jekk wasal xi żmien, nafu li l-lum saru 559 test, kien hemm ġranet meta għamilna l-fuq minn 1000 test. Wasal iż-żmien li jiżdied b'mod assidwu random testing fil-komunitajiet anke b'mod mandatorju? Mela, dawk in-nies li kellhom appuntament u ma ġewx skont fid-data tal-appuntament aħna kollha kellimnihom. U dawk kien hemm minnhom li ma kellniex kontatti tajbin tagħhom, allura dak ma stajniex ikkontattjajnihom. Ġifieri minn hawn nappella għal dawk in-nies li kellhom l-appuntament u ma kellimnihomx s'issa iċemplulna fuq il-111 ħalli aħna naraw eżatt x'ġara. Kien hemm xi ftit każijiet li huma kienu ġew ġurnata oħra, però mbagħad kellna numru oħrajn ta' nies li kienu l-maġġor parti li dawn kellhom is-sintomi u mbagħad għaddewlhom is-sintomi u ħassew li huma ma kellhomx għalfejn jiġu. Però dawn kellimnihom u kellna minnhom li huma propju saġew biex jagħmlu t-testijiet għaliex dejjem irridu nfakru li anke kinti jgħaddulek is-sintomi tajjeb li tiġi għat-test għaliex jista' jkun li xorta dan kien riżultat li seta' jkun ta' COVID-19 allura importanti li intom tiġu għat-testijiet. Il-numru ta' każijiet li huma symptomatic issa qegħdin hemmhekk bħalma kont qed insemmihomkom, jekk tikkomparah ma' numru ta' każijiet li kienu simptomatiċi kienu ħafna inqas minn dawk il-każijiet, però aħna issa qegħdin naraw li la darba m'hemmx daqshekk nies li huma għandhom is-sintomi qegħdin jiġu għat-testijiet, aħna bdejna b'sistema fejn qegħdin nagħmlu wkoll random testing anke ta' nies li m'għandhomx l-ebda sintomi. Bekk aħna nkun nistgħu naqbdu iktar u nkomplu żżidu n-numru ta' testijiet li qed nagħmlu imma anke l-iktar ħaġa importanti hija li jekk hemm nies li huma pożittivi aħna naqbduhom u nkun nistgħu nagħtukom il-kura li hemm bżonn. Matthew, Malta Today. Dwar nofsinhar tajjeb, Prof. Gawci. Żewġ mistoqsijiet jekk jogħġbok. Tista' tikkonferma jekk qegħdin jintużaw xi testing kits ġodda minħabba problemi li kien hemm xi testing kits li taw false negatives u jekk hemm xi pjanijiet sabiex iżidu t-testing. U t-tieni mistoqsija huwa ċar ħafna li mal-Alexandru aħbarijiet pożittivi bħal numru baxx ta' każijiet ġodda u nies fiequ qegħdin jiżdiedu n-nies fit-triq u gruppi fit-triq jew żgħażagħ jiltaqgħu fil-karozzi. Taħseb li hawn problema li tiġi miżjuda r-riskju ta' minnu ma jħux social distancing bis-serjetà? Grazzi dal-mistoqsijiet. Aħna nagħmlu it-test permezz ta' swab tests li dawn huma testijiet li dejjem kienu l-istess fejn inti tagħmel swab tal-persuna ġieli kellna it-tip ta' stikka ġifri tip ta' swab li kienu differenti, però dawn kienu kollha swabs li kienu reliable, però it-test li jsir fil-laboratorju biex jiġi analizzat dan is-swab kien dejjem permezz ta' PCR li hija sistema fejn inti taqbad partiċelli mill-virus u hemmhekk inti tagħmel konferma fejn inti tagħmel detection ta' dan il-virus. Dawk huma li kellna konna qegħdin nagħmlu bqajna nagħmluhom huwa l-gold standard ta' testijiet ukoll. Però bħalissa bħalma konna dejjem semmejnielkom ukoll li aħna irridu nagħmlu wkoll dak l-istudju fejn inħarsu lejn l-antibodies li jiżviluppaw il-persuna biex aħna naraw x'inhi l-immune status tal-persuni fil-popolazzjoni tagħna. Aħna ġibna diversi kits, tajjeb, sibna kits li bħalma anka sabu barra minn Malta ma kienux daqshekk reliable, allura dawk mhux se jintużaw, imma wkoll bħalissa kif propju qegħdin nitkellmu għaddejjin ukoll il-validation ta' ċertu kits oħrajn li jinħadmu propju fil-laboratorju. U allura hemmhekk abbażi ta' riżultati ta' dawn il-validation nkun nistgħu mbagħad naraw kif ukoll nistgħu wkoll nferxu dan il-sero prevalence study li rridu nagħmlu.
U dawk kienu l-mistoqsijiet li kellna min-naħa tal-ġurnalisti, nixtieq nirringrazzja l kulħadd li kien magħna għal dan l-aġġornament u dejjem nerġa' nappellalkom qegħdin fil-weekend importanti li nżommu l-kawtela. Sfortunatament llum kellna mewt ieħor fejn kellna r-raba' imwiet allura tagħna ejjew nipproteġu lin-nies li huma vulnerabbli għaliex importanti li aħna ma nresqux il-virus lejhom għaliex hemmhekk jista' jkollna iktar riskju li huma jkollhom komplikazzjonijiet, jkollhom bżonn jidħlu l-isptar u ma rridux li aħna nilfu ħajjiet li ma stajniex insalvaw. Nirringrazzjakom u l-ġurnata tajba.